Saru protesti, saru laqat mal-Prim Ministru Robert Abela, saru laqat mal-Ministru tal-Ambjent Aaron Farrugia, iżda minkejja li l-bdiewa qed jagħmlu l-parti tagħhom u jċedu biċċa fejn saħansitra offrew proposti oħra għal Matab, il-Gvern qed jibqa' jwebbes rasu. Dan mhux qed ngħiduh aħna u mhux biss qaluh il-bdiewa, iżda intqal waqt servizz tal-aħbarijiet Laburista meta kienu qed jikkwotaw dak li qed jgħid il-Gvern. Sar aċċenn ukoll li dan il-proġett ambizzjuż ma jiflaħx jiġi pospost għaliex inkella l-Gvern mhux se jkollu alternattiva oħra ħlief li jespropja aktar art. Hija preċiżament din it-teddida tal-Gvern fuq il-bdiewa. Aħna nħossuha offiża li se terġa' qisu speċi teddidni li ħatarġa' toħod li dik, aħna id-drittijiet tagħna aħna rridu niġġilduhom, aħna ma jistax ikun li tittieħedlek artek u ħwejġek u ma tiddefendihom xu. Teddida mill-istess Gvern immexxi minn Robert Abela li fi frar kien preżenti għal protesta fil-Matab meta wiegħed li se jisma' lil dawn il-bdiewa. Issa, fil-pjan il-ġdid propost mill-Gvern, xorta se jittieħdu numru ta' għaliq li għal tant snin u numru ta' ġenerazzjonijiet dawn il-bdiewa ħadu ħsiebhom. Saħansitra l-istess Gvern ħareġ permessi biex uħud mill-għaliq li jrid jieħu ikunu jistgħu jinħadmu. Taħna għamilna proposti ġodda fejn jistgħu isiru fil-ferma tagħna huma tajbin. 4 proposti li il-Ministru ma laqahomx u s-sew li qal li huma kollha mhumiex tajbin, aħna ma nemnux li mhumiex kollha tajbin. Tkellimna kemm mas-sew u kemm mal-Ministru. Il-pjan tagħhom huwa għalilna li huwa ħajibqa' kif inhu għax m'hemmx alternattivi u l-alternattivi aħna ngħidu l-oppost li alternattivi sibnielhom. Minkejja l-proposti tal-bdiewa u minkejja li xorta qed iċedu ħafna mill-għeliqi tagħhom, il-Gvern xorta jrid jieħu l-għeliqi li fihom hemm art li tinħadem, irid sitset u anke kmamar li jmorru lura mijiet ta' snin. Aħna nippruvaw nikkoperaw, provajt nikkoperaw ħafna, nipprova naqqasna wkoll minn dawk minn 82,000 metru kwadru, naqqasna l-ammont biex forsi niftehmu nsibu s-soluzzjonijiet, aħna fl-aħħar mill-aħħar soluzzjonijiet irridu kemm għandna ħatana u kemm għandna ħata l-Gvern biex fl-aħħar kulħadd jilħaq kompromess u kulħadd ikun happy bil-Malti. Fost dawn l-għeliqi hemm art żonqor li għal xi raġuni il-Gvern qed jibqa' jwebbes rasu li jieħu dan meta faċilment jista' jieħu art oħra fil-viċinanzi jew juża art fil-miżbla tal-Matab li llum spiċċat mingħajr użu.